Tajjeb, mela s-suġġett tagħna nittrattaw huwa il-laqgħat talb. U t-talb komunitarju, ġifieri meta nintaqgħu biex nitolbu flimkien. Nittrattaw da s-suġġett għaliex ħassejna il-bżonn, li nittrattaw għaliex l-ewwel nett aħna konvinti illi l-laqgħa tat-talb tinsab fiċ-ċentru fil-qalba tal-Knisja. Jiġifieri fil-laqgħa tat-talb tinsab il-qawwa tal-Knisja. Alright fiha. Jiġifieri bħalma naqraw is-saħħa ta' Salamun kienet f'xaru, l-qawwa u s-saħħa tagħna hija fil-laqgħa tat-talb. Alright, importanti li nifhmu dan u jekk nitraskuraw il-laqgħa tat-talb, jew jekk tibda sejra lura, nkunu qisna Sansun li nqatalu xaru. Ħajqum jipprova qajjem lilu nnifsu meta jisma' li ġejjin il-Filistin u ma jirnexxilux. Jkun melub mill-għadu. Allura importanti li narfu dil-verità. Aħna konvinti li anke l-laqgħa tat-talb hija il-barometru tal-Knisja, ġifieri il-barometru jgħidlek it-temp. Alright, jgħidlek hux ġej il-bnazzi jew il-maltemp, dak hu barometru. U aħna nħarsu lejn il-laqgħa tat-talb. Okay? U jekk naraw sejra lura, naraw la-tendenza qed tonqos, nistgħu nikkonkludu illi ġej il-maltemp, ġej il-problemi. U bil-maqlub jekk naraw il-laqgħa tat-talb qed tiżdied fl-attendenza u l-parteċipazzjoni, nistgħu nistennew il-barka talla fuqna. Għaliex hija wkoll il-polz tagħna bħala Knisja, ġifieri jekk iridu wkoll naraw fejn insabu bħala Knisja aħniex b'saħħitna u qed niddajfu fejn ħarsu il-prayer meeting, il-laqgħa tat-talb. Okay? Għaliex il-kundizzjoni tal-Knisja nistgħu nkun nafuha sew permezz tal-laqgħa tat-talb. Okay? L-istess mod li kif kienu jgħidu qabel jekk trid tkejjel Kristjan taf fejn tkejlu arku bteħ. Alright, hemmhekk. Jekk trid tkejjel Knisja s-saħħa tagħha ħares lejn il-laqgħa tat-talb. U allura aħna konvinti minn dan kollu għalhekk qed naraw il-bżonn. Mhux biss meta ġieli nitkellmu bejnietna, kultant nitħasbu għaliex naraw l-attendenza mhix dik li nixtiequ. Alright, jiġifieri ma narawx li l-attendenza ta' xi wħud hija stabbli, hija regolari u qas naraw xi attendenza fenomenali u dana jinkwitana xi ftit jew wisq. U dan allura ngħidu għalfejn naraw din nuqqas fl-attendenza. Wis probabbli għaliex ma jattendix forsi għadu ma femx l-importanza tat-talb, in-neċessità tal-laqgħa tat-talb, il-benefiċċji li joħorġu mill-laqgħa tat-talb, għadu ma fehmhomx bil-fors għax kieku fehmhom jattendi għall-laqgħa tat-talb. Inkella ngħidu għar minn hekk billi drawwa tat-talb iwieħed mis-sinjali ċerti ta' Kristjan ġenwin, allura fejn ma narawx l-attendenza nitħasbu kemm il-professjoni ta' fidi ta' xi wħud hija ġenwina. Jekk għadek qaqqas fimt u għaraft il-bżonn tat-talb, l-ewwel personali, imma wkoll tat-talb komunitarju, iddubita il-professjoni tiegħek. Jew jekk kien Kristjan 99% allura sejr lura. Regress spiritwali. Ħassejna l-bżonn ukoll tal-qab bħal din fuq dan is-suġġett għaliex konxi li xi wħud minnkom li tattendu issa l-laqgħa tat-talb. Għandkom bżonn għajnuna, għandkom bżonn tagħlim fuq kif titolbu meta tkunu fil-ġemgħa. Għaw xi wħud minnkom li relattivament ġodda f'dik Knisja vera, u allura konxi li jista' jkun ċertu tagħlim qatt ma rċevejtuh. Jew forsi rċevejtu xi tagħlim naqa' differenti. U nixtiequ nkunu moħħ wieħed, ħsieb wieħed meta niġu flimkien biex nitolbu, ħalli mhux min għandu idea u min għandu oħra, ta' konxi wkoll illi mhux biss hawn min huwa ġdid relattivament, imma wkoll li xi wħud li intom qodma smajtuhom daw l-affarijiet, ħafna mill-affarijiet li ħanaj, smajtuhom mhux darba u tnejn, konvinti li jew insejtuhom jew intom biex qed tagħtu każhom. Jew nkella m'intkomx qed tpoġġuhom fil-prattika u dan innutaw meta nisma'kom titolbu. Qegħdin niftehmu mhux allura naraw dal-bżonn illi nagħmlu dan il-laqgħat. Allura bl-għanuna tal li ħanamlu 3 laqgħat sewwa. F'din il-laqgħa ħanippruvaw fil-ħin li għandna
nikkonsidraw l-importanza tal-laqgħa ta' talb, in-neċessità, l-bżonn tagħha, il-benefiċċji u anke l-effettività tal-laqgħa ta' talb. Imbagħad il-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid ħansemmu numru ta' suġġerimenti prattiċi issa. Għandna listun ta' suġġerimenti prattiċi biex nitolbu aħjar ħanajtek. Orrajtu biex jekk għandna xi defiċjenzi, orrajt fil-mod li nitolbu nippruvaw nelbuhom. Ħanejnukom telbu daw forsi d-defiċjenzi li jkollna waqt li qed nitolbu. Mbagħad fl-aħħar laqgħa nixtiequ wkoll inqisu xi direzzjonijiet dwar kif imissna nitolbu. Il-mod li misna nitolbu. Mela ħanibdew billi nsemmu l-importanza tat-talb komunitarju, l-importanza tal-laqgħa ta' talb. Fl-Atti kapitlu 1, nistgħu ndunaw il-Knisja twildet minn laqgħa ta' talb, vera? Mhux hekk twildet hemm minn laqgħa ta' talb. Daqshekk huwa importanti il-laqgħa ta' talb. Mhux mill-lipritkar, laqas mill-kant, laqas mis-sfin u mill-qbis, mill-laqgħa ta' talb. All right? Sidna Ġesu f'Mattew 21 ukoll meta jkwota l-Iżajija 56 qal dar se tissejjaħ dar ta' talb. Mhux dar tal-predikazzjoni, mhux dar tal-kant nerġa' ngħid, mhux dar ta' sfin, mhux dar ta' drama u tal-pupazzi, dar tat-talb. U dan ma joġbis għal-ħajja tagħna personali li aħna tempju tal-Ispiritu Santu, jalla tempju d-dar aħna nkunu dar ta' talb, imma jotta lina wkoll bħala Knisja. Hija x-xewqa u t-talba tagħna bħala persuni responsabbli tal-Knisja li naraw li d-dar primarjament ma tkunx biss dar tal-predikazzjoni, tal-evanġeliżmu, tal-attività, imma tkun primarjament dar tat-talb. Dar ta' għaliex il-laqgħa tat-talb u t-talb huwa xi ħaġa importanti. Mela allura l-aħwa nixtiequ illi tkunu konvinti illi l-laqgħa għat-talb, il-prayer meeting, ikun appuntament fiss f'ħajjitkom. Ġifieri taf li l-ġimgħa inti dik is-sija m'hemmx tikkunsidra għandek laqgħa importanti għalik li ma tistax jekk mhux ovvjament dejjem minħabba raġunijiet ovvji ta' ġifier m'hemmx għalfejn ngħidu, però jekk m'hemmx dawn ir-raġunijiet importanti appuntament fiss. Nhar ta' ġimgħa bejn 7 u 8 jien nintaqa' mal-aħwa fil-laqgħa ta' talb biex flimkien nitolbu. Mela, Spurgeon, ma nistax ma nikkwotax. Qatt mhux se naraw bidla sostanzjali għall-aħjar. Fil-knejjes tagħna ġenerali qabel mal-laqgħa talb tokkupa post ogħla fl-istima tal-aħwa. X'post tokkupa l din il-laqgħa fl-istima tiegħek? Għandha dak il-post għoli tistma' din il-laqgħa tiegħek dak il-valur l-importanza jew le. Nixtiequkom tistma'wa din il-laqgħa u l-post li tuha ikun għoli fuq. Allura ma allura toqgħodx tirraġuna kif jagħmlu xi wħud. Jien nitlob privatament, allura biżżejjed. Kif ġieli qalu xi wħud min jgħid hekk ku jkollok ukoll tfittex tindun li ma tantx ikun jitlob privatament, imma insomma, ma nirraġunawx hekk. Laqas nirraġunaw isma' jien nattendi l-ħadd biżżejjed darba f'ġimgħa. Jew anzi forsi nattendi l-ħadd u l-erba' għax għalija l-Bible study hu iktar importanti, jew iktar nieħu minnu. Tirraġunax hekk. Nerġa' nikkwota Spurgeon. Darba Spurgeon qal: xi ħadd staqsini pastor, x'inhu l-aktar importanti? L-istudju tal-Bibja jew it-talb? Jew nistgħu ngħidu x'inhu l-aktar importanti? Il-laqgħa tal-Bible study jew il-prayer meeting. U Spurgeon qal weġibtu hija. X'inhu l-aktar importanti? Tieħu nifsil ġewwa jew nifsil barra? All right, l-aħwa. Tagħmlux dal-iżbal, illi tajdu isma' l-Bible study huwa aktar importanti. L-istima għolja li nixtiequ ikolkom għall-laqgħa tat-talb. Ħansemmu ftit benefiċċji. All right, x'nigwadanjaw? Importanti għaliex meta qed ninvolvu ruħna f'xi ħaġa, irridu nkunu konxi li qed nigwadanjaw u jekk m'aħniex ninvolvu daw il-benefiċċji ħanitilfuhom. X'benefiċċji?
hemm fit-talb komunitarju li nirċievu permezz tal-laqgħa tat-talb. Mela, wieħed mill-ewwel benefiċċji tal-laqgħa ta' talb li niltaqgħu miegħu fil-Patti Ġdid u biex jinkoraġġixxi l dawk li huma skoraġġuti. Qatt ksibtu fuqha din isemgħu fl-Atti wieħed. Fejn naqraw vers 24 dal-kliem. Dawn kollha kienu jiddedikaw lilhom infushom għal-għenija għat-talb man-nisa u Marija u Ġesu u Maħutu. X'inhi s-sitwazzjoni hawn? Timmaġinaw in-niket li d-dixxipli kienu jesperjenzaw l-iskoraġġiment wara li ttieħdilhom Ġesu? Timmaġinaw? Din kienet is-sitwazzjoni spiċċaw qishom naġ bla raj. Familja bla missier. Filli Ġesu qiegħed magħhom sakemm kien magħhom kien jgħinhom żgur biex jiddiljaw ma' diversi problemi u ostakli f'daqqa waħda ittieħdilhom. Immaġinaw l-iskoraġġiment li esperjenzaw. X'għamlu? Għataw qalbhom? Le. Irrikorrew għat-talb komunitarju. Fiċċew is-sħana ta' xulxin fil-laqa ta' talb. Jekk kienu skoraġġuti f'dik il-laqa ġew inkoraġġuti. Mela quddiem sitwazzjoni skoraġġanti l-ewwel dixxipli tafu kif rispondew? Ejja nitolbu flimkien. Ejja nitolbu flimkien. Mela l-aħwa benefiċċju ta' din laqa huwa illi tinkoraġġixxi il dawk li huma skoraġġuti. Imbagħad il-laqa ta' talb ukoll hija l-post fejn nirċievu l-qawwa. Fil-laqa ta' talb nirċievu l-qawwa. Atti 2:1 naqraw li kienu l-kol flimkien flok wieħed u kienu qed jitolbu. Imbagħad fis-sija u l-ħin ġie ħoss mis-sema bħal riħ imħebbeb u vjolenti u mela d-dar kollha fejn kienu bil-qiegħda. U darulhom il-sna bħal li kieku tan-nar li nferqu għadu fuq kull wieħed minnhom. U mtlew il-kol bl-Ispiritu Santu. Dak l-istess Spiritu li Ġesu kien wiedhom. U x'differenza għamel da fihom. X'differenza ġabet fihom minn sempliċiment sajjieda saru xandara messaġġiera tal-kelma divina, tal-kelma mis-sema. Minn sempliċi nies illitterati ħafna minnhom tkellmu bilsna li qatt ma kienu semgħu. X'differenza għamlet. Pietru minn beżżieħ ċikin daqqa waħda jinbidel fil-jum u joħroġ jippriedka. L-aħwa kemm neħtieġu l-qawwa tal-Ispiritu Santu u dik il-qawwa nirċevuha fil-laqgħa tat-talb meta nintaqgħu biex nitolbu flimkien. Jiena niggarantilkom li l-aqwa Kristjani, jew biex ngħidu hekk l-iktar Kristjani maturi li tista' tintaqa' magħhom saqsihom u jkunu persuni li attendu għall-laqgħa tat-talb fost affarijiet oħrajn. Minn dejjem hekk kienet. Minn dejjem hekk kienet, ma l-laqgħa tat-talb huwa wkoll il-post appuntat minn Alla fejn jiena u inti bħala Knisja nirċievu l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Imbagħad ukoll nistgħu ngħidu benefiċċju ieħor. Il-laqgħa tat-talb hija l-post fejn il-Knisja persegwitata issib ir-riżorsi tagħha. Fl-Atti 4 naqraw li l-awtoritajiet kienu jippersegwitaw l-ewwel dixxipli. U x'għamlu d-dixxipli? Qed tafgħu dembhom bejn saqajhom u marru jistaqbew, irrikorrew għat-talb. Kapitlu 4 vers 31 naqraw. U wara li għamlu petizzjoni, il-post li fih kienu miġbura tried u mtlew il-kol bl-Ispiritu Santu u tkellmu kelmet Alla bil-kuraġġ. X'għamlu d-dixxipli quddiem il-persekuzzjoni? Irrikorrew għand dak li seta' jgħinu għand Alla. Minflok beżaw, twerru, panikjaw, dispraw permezz tat-talb marru għand Alla. Li hu jista' jipproteġihom u jista' jgħinhom. Jgħidu li perjodi ta' persekuzzjoni spiss jagħmlu la tajjeb lill-Knisja għaliex jixftuha għall-qubteha. L-aħwa jasal iż-żmien, ma ngħidilkomx diġà jagħtaw fejn ħankunu persegwitati, forsi b'mod iktar apert. Forsi b'mod iktar aħraġ. Tgħixux bużżieqa, nafu li ma żmien qed ngħixu. L-affarijiet jistgħu jiggravaw għalina. Il-persekuzzjoni tista' teħrax għalina, x'ħan għamlu nerġa' ngħid? Ħan issakru djar tagħna, nagħlqu ħalqna, nibżaw, ħan inġabru flimkien,
u ħanitolbu fil-laqa ta' talb. Għaliex hemmhekk fi żmien ta' persekuzzjoni aħna bħala Knisja insibu r-riżorsi tagħna l-qawwa, s-saħħa, l-kuraġġ biex ma naqtawx qalbna. Ukoll nistgħu ngħidu li benefiċċju ieħor għal laqa ta' talb huwa illi waqt il-laqa ta' talb l-individwi aħna ġifieri insibu wkoll relief minn sitwazzjonijiet li qed ikidduna personalment. All right, insemmu wkoll l-Atti 12. Ftakru Erodi qatel il-ġadbu, qabad il-Pietru fil-ħabs lest biex itajru minn nofsu wkoll. Waqt li Pietru kien rieqed, il-Knisja kienet imqajma titlob. Persuna waħda fi problema, Knisja mqajma titlob għalih ġara, Pietru jinħeles mod mirakoluż. Jinħeles bħala tweġiba għat-talb tal-Knisja. Mela l-aħwa. Jien u int, il-kol ħajkonna kif ġili nisemgħu anke fil-laqa ta' talb, sitwazzjonijiet diffiċli qudiemna, insibu dak ir-relief u dik l-għajnuna fil-laqa ta' talb, permezz tat-talb tal-aħwa. Benefiċċju kbir, trement. Li għandek il-ħutek f'di sitwazzjoni qed jitolbu għalik u intu koll qed titlob magħhom. Il-laqa ta' talb isservi wkoll biex kif naqbad ngħid tissuġġerilna attività, all right, missjonarja biex ngħidu hekk, evanġelistika wkoll. F'kapitlu 13 naqraw hekk tal-Atti, huma qiegħu s-sid u jsumu l-Ispiritu Santu qal isseparaw li mela l-Barnaba u l-Sawlu għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. Imbagħad wara li samu talbu u poġġew idejhom fuqhom batuhom lem. L-aħwa kemm inqattaw ħin niddiskutu pjanijiet u metodi u x'ħanamlu u li ma' ministeri ħanamlu anke forsi inti fejn tista' tinvolvi ruħek u sebaħu talam. Kieku nqattaw aktar ħin arku btejna. Kieku nqattaw aktar ħin nitolbu flimkien, insolvu numru ta' problemi kbar. Għaliex Alla jiddireġina. Alla jpoġġi xewqat fi qlub tal-aħwa biex iservu. Alla jtina viżjonijiet, mhux li naraw bajnejna, viżjoni. Ministeri jekk jinħolqu. Hekk. Jekk xi ħadd għandu esperjenza minn fejn ġielek dik? Mit-talb. Mit-talb Alla poġġi xewqa mbagħad komplet tikber. Mela rawx benefiċċju l-aħwa. Waqt il-laqa ta' talb ukoll bħalma esperjenzaw l-ewwel dixxipli, Alla wkoll jista' jissuġġerixxi u jiżra fina attivitajiet ġodda, missjonari, evanġelistiċi u ministeru. Imbagħad insemmu l-aħħar benefiċċju, kemm jista' jkun hemm oħrajn, it-talb flimkien jaqgħadna flimkien, jedifikana ġifieri, jibnina flimkien. All right, waqt it-talb Alla meta qegħdin nitolbu flimkien, iressaqna viġin xulxin. All right, nesperjenzawha din, vera, nersqu qrib. Huwa l-post fejn nistgħu wkoll nesprimu mħabbitna lejn xulxin billi nitolbu għal xulxin. Calvino qal, l-aqwa mod u metodu l-aktar prattiku li bihom nistgħu nesprimu mħabbitna lejn il-bledmin u lejn xulxin, jiġifieri, u billi ninterċedu għal xulxin. Forsi ġieli smajtuni ngħidha, b'xemm misbaħ milli xi ħadd jiġi jgħid li qed nitlob għalik. X'għadd mħabba, x'qed jagħmel xi tpoġġini f'idejn quddiem dak li l-aktar jista' jgħinni, quddiem dak li l-aktar iħobbni Alla. X'għadd mħabba l-aħwa nitolbu għal xulxin mela laqa ta' talb, all right, tedifikana, taqgħadna flimkien, nibdew nħobbu aktar li xulxin. Ma rridux nħobbu xulxin aħna mhux hekk jew le. Naħseb jien dik hija waħda mill-miri tagħna li nħobbu dejjem aktar li xulxin. Imma mhux nifqu hemm kif ħanħobbu aktar li xulxin, nistgħu nagħmlu lista u waħda minnhom tkun billi ninġabru flimkien ġimgħa wara ġimgħa u nitolbu flimkien għal xulxin. All right? Dawn huma wħud mill-benefiċċji l-aħwa right tal-laqa tat-talb. Però minkejja da kollu, minkejja daw il-benefiċċji li forsi xi wħud tafuhom u esperjenzajtuhom, nibqgħu ninnotaw li t-tendenza ta' xi wħud tkun skarsa. Nibqgħu ninnotaw li xi wħud jażlu illi avolja m'għandhomx xi ħaġa importanti ma jattendux għal laqa ta' talb. U l-mistoqsija għaliex? Imma għaliex?
Forsi tistaqsijallek innifsek, għaliex inti ma tattendix regolarment għall-laqgħa tal-qalb? Nerġa' ngħid, m'hemmx toqgħodx tgħid raġuni valida għax nifhmuk. Alright, ara ma jkunx hawn min jirċeviha din u jħossu ħati meta għandu raġuni valida. Naħseb jiena pastor illi żgur raġuni validissima ta' Mart m'għandekx għalfejn tinkwiet, imma aħna mhux hekk qed ngħidu. Meta tista' tiġi u m'intix qed tiġi għaliex. Jiena kont qed naħseb fil-preparazzjoni u ġieni eżempju. Mela immaġinaw sewwa tkunu miegħi għaddejjin u ngħidilkom ara tara dik l-għalqa kbira missieri kien qalli illi darba kien difen xeba ċriket u xeba djamanti ġo vażetti f'dil għalqa kbira. Issa jien nistenna li jekk ngħaddi l-għada minn hemm nistenna li narak b'xi pala qed tħaffek jew mhux hekk. Inkella ma tagħmilx sens wara dik jekk ma narakx hemm x'ħan ikkonkludi? Mela, ħanajdilkom x'nikkonkludi. Għaliex daw ir-raġunijiet, alright, huma raġunijiet għala xi wħud minnha oħrajn ma attendux għall-laqgħa ta' talb. Dik il-laqgħa li nirċievu ħafna iktar minn dawk id-djamanti kif għadna. Mela, jekk ma narakx hemm ngħid da laqas biss ta' każi. Injorani, mhux hekk jew le. Kellimtu u ma tax każ, jista' jkun qas biss ta' każi. Alla jgħidilna l-benefiċċji u aħna ma nagħtux każu. Jista' jkun mhux qiegħed hemm dan iħaffer għaliex wara ftit nesa kollox, nesa. Marru rad-dar u xejn għaddiju dak li jagħtlu. Jiġri lilna ninsew l-importanza u l-valur ta' din laqgħa x'għidilna Alla, mhux biss li jkmandana, ħeġġiġna, jallimna kif nitont. Jom kellha nista' ngħid isma' dan għatlu m'hemmniex. Ara naqra fimt, m'hemmniex. Ma nemnux il-Alla. Temnu l-Alla, inti fimt illi Alla jbirek b'dal-modi li semmejni jew le. Għax hekk m'intix hekk tiġi jista' jkun illi l-Alla tgħidlu isma' minn kiddib ta' intat li mod ma naħsibx hu hekk ta'. Allura mhix ħammur. Ukoll jista' jkun illi ma tmurx hemm f'dik bl-għal għaliex ma tirrealizzax il-valur kbir. Forsi inti tajtu hija forsi daqalli skos ċrika du djamanti, forsi jkun hemm xi ċurket, ma tirrealizzax illi jista' jkun hemm teżor li qas biss timmaġina, ma tirrealizzawx il-benefiċċji l-barkiet li Alla u għandu lesta likom fil-laqgħa ta' talb. U allura ma titolbux ma tattendux. Nista' nsemmu raġunijiet oħra. Ma jmurx persuna, ma tmurx inti għax ma trix titħammeġ, ma trix tintelawx noqgħod nħaffer, le aħjar noqgħod komdu d-dar. It-talb sara. It-talb sara. Alright, tinsewx illi hemm Epafras imsemmi, alright li kien jissara fit-talb tiegħu għall-Kolossin, it-talb sara, mhux faċli. Min jgħidilkom il-talb faċli ċertu punt mhuwiex. U għet mill-litqa l-affarijiet għal-kem anka tarbija spirituali tista' titlob, però t-talb huwa sara. Jitlob sforz, impenn. U ħafna jgħidulek biex noqgħod nitħammeġ biċċa xogħol ħajja noqgħod komdu d-dar. Imbagħad jista' jkun hemm raġuni oħra. Għaliex dak li jkun għandu wisq jagħmel, għatlu jien li f'dik il-għalqa hemm imma maru minn ħaġa l-oħra ma sabx il-ħin. Forsi intu ukoll. Ma sibx il-ħin għax għandek wisq tagħmel biex tattendi għal din laqgħa. U titlef allura titlef il-benefiċċji u l-barkiet li Alla jrid itik permezz tagħha. Jista' jkun imbagħad forsi l-persuna irrealizzat da kollu però mbagħad inqalala x'intopp u b'ebda mod ma seta' tmur. Alright hemm raġunijiet li jista' jkun aħna ma rridux għall-laqgħa ta' talb għax dak il-ħin inqalalna x'intopp. U fl-aħħar nett jista' jkun ma tiġix għaliex xi ħadd qed iżommok, xi ħadd qed ifixklek. U aħna nafu illi jekk hemm attività li l-għadu ta' ruħna impenjat fiha biex ifixkel x'inhi it-talb. Ippruvaw f'muha din. Jekk hemm xi ħaġa li Satana jrid lilek ifixklek u jżommok minnha, waħda mill-iktar affarijiet milli titlob waħdek ta' kuljum huma l-aħwa. U ħajaqlalek minn kollox biex ifixklek, biex int ma titlobx u jagħmilha għalik personali u jagħmilha magħna bħala ġema.
Għax jaf li jekk jaqtanna t-talb, jisu qed jaqtanna l-arja. Ħajaqtanna mill-qawwa, isek tfejt il-mejn, tista' ddum tipprova tixal, hemm l-attakki. Qegħdin niftehmu allura din hija raġuni oħra, it-tfixkil tal-għadu li ma rridux naqgħu għalih. Tajjeb mela dawn huma ftit mir-raġunijiet għala forsi persuni ma jattendux regolarment. Forsi inkom ikolkom ir-raġunijiet tagħkom, forsi nistgħu nżidu ħafna iktar, però ixini r-raġuni jekk mhix nerġa' ngħid waħda valida irridu nelbuha l-aħwa. Irridu nelbuha għaliex jekk ħanibqgħu inħallu raġunijiet bħal dawn li semmejna u oħrajn iżommuna lura milli nattendu għal laqgħa ta' talb, mhux biss inti u din rridu nifhmuha tajjeb, mhux biss int mhix ħadd tibbenefika, imma l-Knisja kollha tifqar. Alright, il-Knisja kollha. Immaġinawkom illi għandna biċċa xogħol. Sewwa u għandna biċċa xogħol bħala Knisja. Ejna nieħdu eżempju wieħed li r-responsabilità tagħna li x'għandu l-Vanġelu sewwa. Għandna biċċa xogħol, isna ħanintaqgħu flimkien biex nimbuttaw dan it-trak ħanajtek. X'differenza milli nkunu tlieta u nkunu 20. Mela meta m'inti qed tattendi mhux biss inti, ħajbatu ħutek. Il-pis ħajġorruh iktar. U nġorruh aħna anke jekk jew tlieta kif ġieli għamilna. Imma x'differenza li nkunu inkoraġġuti u li nagħmlu x-xogħol li għala seħilna għalih flimkien li nissaraw jekk battalja, x'differenza żewġ soldati jisparaw u 10 soldati jisparaw. U żgur differenza. Ftakara mhux għalik biss għal-ħutek. Għal-ħutek. Iktar ma nkunu f'dan is-sens ukoll iktar aħjar. Ta' allura ma ħallux raġunijiet bħal dawn iżommuna lura mill-laqgħa ta' talb. Ħansemmi l-aħħar punt li huwa l-effettività tat-talb, l-effettività tal-laqgħa ta' talb, speċjalment l-interċessjoni. Aħna mhux hekk mainly l-iktar li nagħmlu ninterċedu. Orajt nitlu quddiem Alla b'talb għal ħadd ieħor għalkemm mhux biss. L-interċessjoni huwa wieħed mill-iktar xogħlijiet li nagħmlu. Ġakbu 5:16. It-talba effettiva tal-ġust isetana ħafna. It-talba effettiva tal-ġust kapaċi tikseb jiġifieri ħafna. Effettiva. It-talba effettiva tagħna flimkien tikseb ħafna mingħand Alla. Ikkonvinċu ruhkom, tikseb ħafna mingħand Alla. L-eżempji fil-Bibja u fl-istorja huma ħafna. Ħanfakkarkom f'każ illi jaf kemm il-darba forsi smajtuh. Fl-Esodu 17 naqraw dal-kliem. Kien hemm battalja u naqraw dal-kliem. U ġara. Malli Mosè refa' idu illi Iżrael għeleb, vinċa rebaħ. U malli niżżel idu Amalek l-Edewwa għeleb. Alright? Mosè jolli idu l-Iżrael jerbħu, ibaxxihom jitilfu. Iżda jdej Mosè kienu tqal u ħadu ġebla u għedwa taħtu għad fuqha. U Arun u Hur żammewlu dejh il-fuq, wieħed fuq naħa u l-ieħor fuq in-naħa l-oħra, u jdejh kienu sodi sajb ix-xemx. U Ġoswe għeleb lil malaqek u lin-nies tiegħu b'xifer is-sejf. L-istampa sabiħa, vera? Idejna l-fuq, alright, idejna l-fuq fit-talb invinċu. Nerbħu. Nintelqu idejna, u hija normali li nħossuna nintelqu ma nabżon il-ċulxin biex nerfawhom, u nerbħu għax inkellek imbaxxuhom nitilfu. Din hija l-istampa tagħna, reali. U nesperjenz jekk m'aħniex għajnejna miftuħin, iftħuhom u tarawha. Anke aħna bħala Knisja nħarsu lura u naraw. Iż-żmien fejn qed nerfgħu idejna l fuq, naraw ċertu barkiet, vera, kif nibdew niżluhom lura, u nitraskuraw, nibdew morru lura. Mattew 18, vers 17, kliem Ġesu biex jikkonvinċina mill-effettività tat-talb. Jerġa' tassew ngħidilkom illi jekk tnejn minnkom jaqblu fuq l-art dwar kull affari kwalunkwe li jissupplikaw, sessirilhom minn missieri li hu fis-smawiet. X'weda dik. Jekk tnejn minnkom jaqblu fuq l-art dwar kull affari kwalunkwe li jissupplikaw. Meta aħna
iktar minn 2 minna. All right? Naqblu għaliex bl-amment tagħna nkunu qed naqblu mat-talba ta' dak l-individwu. Se ssirilhom minn missier li hu fis-smawiet. X'wegħda dik. Mill-mulej tagħna li ma jekdibx. Mill-mulej tagħna li ma jgħodx jilgħab bil-kliem, il-verità. Alla jwedna li l-talb flimkien huwa effettiv. Huwa effettiv l-aħwa. Mela nispera li ħalli issa nkanatu ċans forsi għal xi mistoqsijiet jew kummenti. Dak li smajtu llum jikkonvinċikom. All right? Mill-bżonn illi l-laqgħa ta' talb tkun priorità l-ħajja tagħkom. Ħanajdilkom ma nixtiequx illi aħna nikkonvinċu lilkom fir-realtà. All right? Bil-kliem biss. Imma għax il-verità ħadd ma jista' jikkonvinċik umanament minn dan li għadna. Nixtiequ li jkun Alla li jikkonvinċikom fil-fond ta' qalbkom. All right? Aħna nistgħu nirrepetu, nsawtu ħanajtek bil-kliem ejja nitolbu qegħdin immorru lura, qisu dak is-surġent maġġur fl-armata, jajja ta' sakemm jinħanaq biex intkom timxu tagħmlu hekk. Anka jekk tagħmluhom minn ġewwa l-konvinzjoni trid tiġi. Għaliex jekk ikolkom dik il-konvinzjoni minn ġewwa minn Alla, allura ħatibqa'. Ħatkun hemm u ħatibqa' hemm. Ħatiġi l-impenn tiegħek ħajtkun għand laqgħa talb u ħajibqa' u mhux mal-ewwel intob. Hub daqshekk għaddihom pen, allura turi li għadek m'intix konvint. Ix-xewqa tagħna u t-talba tagħna li tkunu konvinti mill-Ispiritu Santu fil-fond ta' qalbkom dwar dak li qed ngħidu. All right? Għaliex hemmhekk aħna dan irridu, irġiel, nisa, aħwa, konvinti minn Alla dwar l-importanza tat-talb, dwar in-neċessità tat-talb, dwar l-effettività tat-talb. Okay? Importanti. U anka konvinti personalment minn Alla dwar il-benefiċċji tat-talb. Għalikom individwalment u anka lina bħala Knisja.